Fuq medda ta' 40 tomna ta' art beda x-xogħol ta' tħammil fuq is-sit tal-proġett tal-Pawla Hub f'Raħal ġdid. Il-proġett għandu jkun lest fi żmien 3 snin u nofs u huwa ħolqa oħra mill-ħidma tal-Gvern bilan li s-servizzi tas-saħħa jkomplu jinfirxu fil-komunità. Waqt żjara fuq il-lan tax-xogħol, id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li l-proġett se jkun mifrux fuq 7 sulari u jinkludi ċentru tas-saħħa tal-ogħla livell. Żied li għall-kuntrarju tal-politika nazzjonalista, dan il-Gvern qed jinvesti bla waqfin fil-kura tas-saħħa primarja. Reġgħu lura politika żbaljata kienet issir taħt amministrazzjoni nazzjonalista illi jitnaqqas is-servizz fil-komunità. Aħna dak qegħdin nirġgħu lura. Qegħdin nagħmlu investimenti aktar fil-komunità, qegħdin ninvestu fil-futur tas-saħħitna u qegħdin ninvestu anke fl-infrastruttura. F'dawn l-aħħar ġimgħat ftaħna binjiet f'ħafna numru ta' lokalitajiet, Għat-Tart, il-Pjetà u lokalitajiet oħrajn. Ftaħna ċentru tas-saħħa ġewwa Ħarkilkop, qed naħdmu fuq ċentru tas-saħħa ġewwa Rabagħa Tawdex. Iċ-ċentru reġjonali li semma għall-eks Ministru tas-Saħħa Ċensu Mowran qed jinbena flok is-sit tal-ground ta' Paċegrasso bi-triq tissemma għat-tabib Ħarkilkop. Il-proġett qed isir b'investiment totali ta' 40 miljun euro. Minn dawn 33 miljun euro ġejjin minn fondi Ewropej. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi Carmen Ċantar qalet li dan iċ-ċentru se jibda joffri bosta servizzi fosthom dawk marbuta ma' snien u ta' saħħa mentali. Dan l-isptar se jkun hawn 5 sulari ta' kliniċi ta' clinics u anki sular dedikat għal teatri, jiġifieri fejn jkun jistgħu jagħmlu one-day surgeries. Se jkun hemm parking sostanzjali ħafna, jiġifieri l-impatt fuq l-erja ħajkun very minimal għaliex il-pazjenti u anki il-klijenti oħrajn li ħajamlu użu minn dan l-isptar se jkun hemm parking dedikat li huwa b'xejn. Is-Segretarju Parlamentari Aron Farrugia qal li dan huwa l-ikbar proġett li qed jibbenefika mill-fondi Ewropej u rrimarka li l-użu ta' fondi simili imur lil minn hekk. Qed nagħtu 8 miljun euro ta' fondi Ewropej li qed imorru għal taħriġ għal kull min jagħti servizz lill-pazjent, ġifieri kull min imiss mas-soda tal-pazjent bażikament. Imma apart minn dan ukoll qed nofru scholarships għal dawk li jixtiequ jispeċjalizzaw fuq ta' saħħa partikolari u studji partikolari li qed nagħmlu wkoll ma' pajjiżi ġirien tagħna bħall-Italja fosthom fuq il-Mar tas-Silja. U hemm jgħid li l-Gvern qed iħares ukoll fuq x'hemm bżonn f'termini ta' saħħa għall 10 snin li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.